Is-somma għal dis-sena hija 1,556,453. Din is-sena l-ġdida fetħet bġabra ta' iżjed minn 1,556,000 euro waqt il-festa ta' ġenerosità fil-maratona ġbir ta' fondi annwali bris id-Dar tal-Providenza nhar l-ewwel ta' Jannar. Din il-maratona li xandret ukoll fuq l-istazzjon 1 baqa' tgħaddejja sa nofs il-lejl. Ftit qabel ġiet fit-tmiem mal-maratona televiżiva, id-direttur tad-Dar Dun Martin Mikallef awgura li s-solidarjetà murija lejn id-Dar tal-Providenza tibqa' sejra matul is-sena ma' daw kollha fis-soċjetà Maltija li jeħtieġu l-appoġġ. Dan kompla jżid fuq 3 maratoni ewlenin li saru fix-xahar ta' Diċembru u b'kollox inġabru kważi 9.2 miljun euro. Dawn jeskludu ġabrit oħrajn għal diversi kawżi waqt li bħassoltu l-akbar ġabra fl-4 maratoni ewlenin reġgħet kienet dik tal-Istrina l-Għada tal-Miliet bris il-Malta Community Chest Fund. Fi 30 edizzjoni tagħha din il-maratona annwali ġabret aktar minn 5,700,000 euro jew ma' nofs miljun euro iżjed mill-2024. Fit-tmiem din il-maratona l-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono esprimiet is-sodisfazzjon għal din is-somma fenomenali li turi l-qalb kbira tal-poplu. Sa dan it-tant matul ix-xahar li għadda waqt il-maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista li saret fl-14 ta' Diċembru fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista inġabret is-somma rekord ta' 1,130,016 euro. Fit-tmiem din il-maratona l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela flimkien mal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista irringrazzjaw lil daw kollha li taw semhom biex il-partit ikompli jissaħħaħ u jibni pajjiż fejn kulħadd jista' jaspira għal futur aħjar. Anke l-Partit Nazzjonalista organizza raba maratona tiegħu tal-2025 fejn ukoll ġabar iżjed minn 730,000 euro. Biex bekk iż-żmien festiv li għadu kemm għadda reġgħu wera bil-provi l-ġenerożità tal-poplu li minn dak li qed igawdu wkoll illum f'pajjiżna għażel li jaqsam ma' għajru biex dan ukoll igawdi żmien aħjar minkejja ċirkustanzi diffiċli.